Konferenza tal-aħbarijiet il-kellimew l-laburista Joe Mizzi semma raġunijiet li waslu għal ħsarat fil-provvista tal-elettriku fl-aħħar ġimgħat. Joe Mizzi saħaq li tuħ kien dovut primarjament għal nuqqas ta' investiment u nuqqas ta' manteniment. Semma kif l-aħħar snin, fil-waqt li kien hemm investiment fis-sistema tal-high voltage, ftit li xejn sar investiment fis-sistema tal-low voltage li fallit bosta drabi fil-ġranet sħan tas-sajf. Frieder ċar li nuqqas ta' investiment u nuqqas ta' tibdil ta' ċertu kejbi li kun għandu ħafna ġonnot u affarijiet bħal daw ma sarux. U dan qed jaslu għal din il-konklużjoni li qed ikonna dan toħta dawl mhux ħabba temperatura li qed jgħid il-Ministru. Din hija r-realtà, mbagħad realtà oħra hija li inċidenti ħafna li jiġru li meta jaqtu l-kejbils tad-dawl fit-toroq huwa jidher li m'hemmx koordinament bejn dipartimenti. Għax kun hemm koordinament, nifrankaw dawn l-inċidenti u anke l-kejbil ma nkunħoġux spejjeż biex imbagħad wara ċertu ammont ta' ġurnat ikun nbidluh. Min-naħa tiegħu il-Perej Charles Boħaġar qal li l-iskuża tat-tarmak li qed idub li ġab il-Ministru Tonio Fenek turi kemm mhuwiex informat dwar is-suġġett. Dan għaliex il-cables ta' distribuzzjoni tal-elettriku jew jiġu mpoġġija f'culverts apposta jew f'pajpijiet li jservu bħala sleeves biex jiġu protetti kemm il-cables kif ukoll il-ħaddiema li jkunu qed jaħdmu fit-triq. Ġifieri il-sħana li jista' jkollu tarmak u vera tarmak jista' bisħana jirtab. Però dit sħan qatt ma tista' ġi trasmessa l-isfel għal ġol cables xi hemm distanza bejn il-cables infushom u l-wiċċ tat-tarmak. U naħseb allura jien li min qallu din raġuni lill-Ministru ma naħsibx li kien korref dak li qal u żgur li hemm raġunijiet oħrajn għalfejn kien hemm il-ħsarat fil-cables li waslu tal-provvista daw diversi postijiet ta' Malta. Charles Boħaġar saħaq li l-Gvern minflok jinħela fi skużi għandu jieħu l-azzjoni meħtieġa biex jiġi assigurat li pajjiżna jkollu provvista tal-elettriku adekwata.